Toħroġ aktar fil-beraħ il-qasma fil-Labor e kif issa anke l-kandidat laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Clint Flores ħareġ xi kritika lill-Ministru Miriam Dalli u l-fatt li ħallit lil pajjiżna f'nofs kriżi bi Flores juża din it-tattika sabiex jiskredita lil kandidat favorit tagħha Steven Lul. Permezz ta' kitba fuq Facebook Clint Flores qabel ma' ħafna sindki tal-Partit Nazzjonalista li qed jipproponu li l-boros tal-iskart jinġabru iżjed regolari, tant illi poġġa ritratt sabiex juri lil Miriam Dalli u lil Steven Lul kif għandu jinġabar iż-żibel. Clint Flores qarri li l-pajjiż għandu jżid il-mezzi u s-servizzi għal ġbir tal-iskart permezz ta' trak tal-iskart li jkollu żewġ kompartamenti separati bil-ħsieb li l-borża sewda u l-borża l-bajda joħorġu kuljum jew tiżdied il-frekwenza ħalli l-iskart jintefa' direttament f'kompartamenti separati u mhux fil-friża. B'hekk dejjem skont Flores il-ġbir tal-iskart ikun iżjed effiċjenti u tiġi indirizzata l-kriżi li Miriam Dalli ħallita teskala bla ma ġiet indirizzata. Huwa fatt magħruf li l-Ministru Miriam Dalli u l-Prim Ministru Robert Abela qegħdin jappoġġjaw lil Steven Lul għall-elezzjoni tal-MEPs, tant li taw il-pożizzjoni ta' uffiċjal eżekuttiv ewlieni ta' Project Green b'baġit ta' miljuni ta' euro biex suppost jiġu implementati proġetti ambjentali. Din il-mossa ma niżlet xejn tajjeb ma' Clint Flores illi qed jikkompetilu għal siġġu fl-Ewropa. U issa Flores mu jiddejjaq xejn jattakka lill-Ministru li apertament qed tappoġġja lil Steven Lul.